Id-diretturi ta' Falcon Funds, fosthom l-eks Ministru Tonio Fenech, irtiraw kawża li għamlu kontra l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet. Din kienet waħda mill-miżuri li Tonio Fenech u sħabu fil-bord ta' diretturi ħadu fl-eqel tal-investigazzjoni dwar il-fond li qed ikun allegat li uża tattiċi frodulenti fil-konfront ta' pensjonanti Żvediżi. Minkejja li l-każ kien ix-xokja fl-Iżvezja, l-eks Ministru Tonio Fenech dejjem sostna li kollox sar sew. Dikjerazzjonijiet f'dan is-sens għamilhom fis-sajf li għadda. Tħoss li mxejtu tajjeb mal-klijenti, Tonio? Iva, mxejna b'dak kull suppost. Biex isostnu dan, id-diretturi kienu marru l-qorti jilmentaw mill-fatt li l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet kienet neħħit il-font minn fuq il-pjattaforma tagħha. Fil-waqt li kien hemm każi fejn id-deċiżjoni diġà tieħdet kontra Falcon Funds, jirriżulta li kienet baqa' proċess pendenti. Proċess li ta' Falcon Funds issa rtiraw ftit wara li l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjari, l-MFSA, iddeċidiet li l-fond għandu jgħaddi f'idejn awditur indipendenti biex jamministraw huma. X'aktar x'id-deċiżjoni tad-diretturi ta' Falcon Funds ittieħdet għax bil-passi li ħadet l-MFSA, kull sforz ta' Falcon Funds issa huwa wieħed inutli. Bħal f'każi oħra, osservaturi tal-qasam finanzjarju jsostnu li d-diretturi dejjem għandhom ċertu responsabilità xi ġorru. U f'dan il-każ saħan sitra daħlu jinvestigaw il-Pulizija fl-Iżvezja. F'kull punt, l-eks Ministru Fenech dejjem sab li l-kap tal-Oppożizzjoni bħala spalla. Għandek deputat li qed jiġi investigat mod kriminali mill-Pulizija Żvediża. Il-bierħ iddefendejt lill-Beppe Fenech Adam, jisert iddefendi l-Tonio Fenech? Tonio Fenech diġà iddefenda lilu nnifsu fid-dettall. Naħseb illi ħadd ma' mera dak li qalu huwa fattwali u jiena m'għandi xejn xi nżid għaliex dak li qal Tonio Fenech huwa fattwali.